Għall-ewwel darba l-kampanja ta' tiswija ta' annimali abbandonati se ssir f'Għawdex. Ħabar dan is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-drittijiet tal-annimali Rodrik Galdes. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-klinika Animal Doctor intqal li din hija l-ħames kampanja ta' dan it-tip fl-aħħar sentejn u nofs u bħal-erba' ta' qabilha mi se tiswa xejn lill-Gvern. Dan grazzi għal kollaborazzjoni ta' mhux governattiva mill-Ġermanja bl-isem ta' ETN. Galdes għal dan b'kuntrast ma' kampanja li kienet swiet 200,000 euro fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Fil-ħames kampanji ta' qabel issewwew 2200 annimal abbandonat. Intant il-Ministru Refalo qal li din il-kampanja hija xhieda oħra ta' kemm il-Gvern huwa impenjat li jindirizza s-sitwazzjoni tal-ħarsien tal-annimali f'Għawdex. Fost oħrajn qed jagħmel dan billi żied il-fondi allokati biex jikber is-servizz ta' Animal Welfare f'Għawdex. Intant f'Għawdex ukoll Galdes żar il-membri tal-SPCA u fil-waqt li faħħarhom għal ħidmiethom fakkar kif SPCA Gozo tista' tibbenefika minn fondi għal diversi proġetti taħt il-Fond tal-Animal Welfare li tnieda ftit ilu.